Imbirka l-familja li titlob flimkien. Għax tibqa' maquda flimkien. Imbirka l-familja li tħares jum il-mulej. Għax tingħaqad fil-glorja tas-sema. Imbirka l-familja li ma tfittix divertimenti firħa. Għax tkun infawra bil-barka ta' Alla. Imbirka l-familja li ma jkunx hemm fiha il-ġlied u d-da. Għax Kristu fiha jisaltan kull ħin. Imbirka l-familja li fiha l-ulied iħobbu t-tagħlim nisrani. Għax fihom tikber dejjem il-fidi. Imbirka l-familja li terfa bis-sabar il-mart u s-slaleb. Għax Kristu jfarraġa fil-hemm u t-tiġrib. Imbirka l-familja li fiha hemm trobbija tajba. Għax il-membri tagħha tiraw iċ-ċalla. U familja mqazza ta' Nazaret, komunità ta' mħabba ta' Ġesu, Marija u Giuseppi, mudell u ideal ta' kull familja nisranija. Lilek nafdaw il-familja nisranija, lilek nafdaw il-familji kollha tagħna. Iftaħ il-qalb ta' kull dar għall-fidi biex tidwi fihom il-kelma ta' Alla, tingħata xhieda nisranija u ssir bennina ta' vokazzjonijiet qaddisa. Dawwa l-imħuħ tal-ġenituri biex bl-imħabba, bl-attenzjoni u bil-aqal ikunu mexxija ta' wliedhom fil-valuri tal-ispirtu. Filu biż-żgħażagħ sawa b'kuxjenza retta u rida ħilsa biex jikbru fil-għerf, fil-grazzja u fis-snin, sabiex jilqgħu s-sejħat li jagħmlilhom Alla. Familja qaddisa ta' Nazaret, għallimna nagħmlu rida ta' Alla, għallimna nitħolbu, għallimna l-ubidjenza u l-faqar evanġeliku. Rridu nagħmlu rieda ta' Alla u mmexxu lejk lil dawk kollha li jixtiequ jimxu aktar qrib il-mulej tagħna Ġesu Kristu li ħabbna u ta' ruħu għalina. Amen. Kif tlabna flimkien anke permezz ta' dil-ħanja li smajn issa, tlabna l-Ġesu jkun magħna anke fil-mumenti jibsa tal-ħajja tagħna. U kien għalhekk li aħna żinna llum jekk naraw il-Ġesu kif jista' jkun ta' farraġ għalina fil-familji tagħna. Għax ħafna drabi ħafna mit-telefonati li ċemplunna biex nitolbu għalikom ikunu hekk problemi fil-familji tagħkom. U għalhekk xtaqna nirriflettu naraw kif Ġesu eżattament jixtieq il-familji tagħna u kif irid ifarraġna. U nistgħu nifhmu dan kollu l-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tal-familja jekk nitilqu minn meta Alla ħalaq il-bniedem u hemmhekk il-Ġenesi jgħidilna li Alla ħalaq il-bniedem fi ġbija tiegħu. Jiena u int eżiż tiegħi aħna maħluqa fi ġbija ta' Alla. Int ġbija ta' Alla. Jekk m'intix konvint minn dan, mur quddiem il-mera u wejda lil dak li tara jew lil dik li tara fil-mera. Ejdilha int xbija ta' Alla. Għax din hija verità l-Biblja turina u xi jfisser? Jekk Alla huwa mħabba u aħna maħluqin fi ġbija tiegħu, ifisser li aħna essenzjalment aħna kreaturi li maħluqin biex inħobbu u sabiex inkunu maħbuba fil-ħajja tagħna. U Ġesu kif jagħmel dil ħaġa billi proprju jpoġġina ġo familja. Kif rajna anka fid-diskors tal-Papa meta kien Malta f'Tapinu fin-1990, hekk jagħmel enfasi li l-familja dil-bennina fejn aħna ħanitalmu l-imħabba. Jiġifieri l-familja hija l-post fejn din iġbija Alla li qiegħda fina bħal fżerrija ħatikber ġewwa fina u ħatikber fina fl-ambjent naturali tal-familja. U għalhekk huwa importanti ferm li nifhmu illi l-imħabba hija l-qofol tal-ħajja fil-familja. L-imħabba hija dik li tagħmel il-familja, l-imħabba hija dik li tfejjaq il-familja, l-imħabba hija dik li tibni l-familja. U trobbija jekk li l-ġenituri jagħtu lill-ulied hija dejjem ibbażata fuq l-imħabba u dejjem tibqa' pedament sod. U f'dan mument permettuli jekk nitkellma lilkom ġenituri illi jekk ta' spiss anke nintaqa' ma' ġenituri li jgħidu li ma tajna trobbija tajbna l-uliedna u kif xorta waħda m'għadhomx fit-triq li tajnihom aħna. Jien nixtieq naqsam magħkom hekk mill-esperjenza f'qira tiegħi għamilt sena u nofs naħdem il-ħabs mal-priġunieri. U hemmhekk kont nagħmel differenza bejn żgħażagħ illi kellhom trobbija tajba mill-ġenituri u żgħażagħ li ma kellhomx trobbija mill-ġenituri. Fl-aħħar tal-ġurnata kull min kellu trobbija tajba fis-skit waħdu fil-kamra kien imur lura għal dak kollu li l-ġenituri tiegħu kienu jagħtuh. Però min ma kellux
trobbija tajba ma kellux lejn xi xidur fl-aħħar tal-ġurnata. Xi kultant dan hu l-inkwittiek tħassib tiegħi anke fi żminijiet tal-lum, meta anke koppji żgħar ma jafux jagħtu trobbija tajba u qaddisa l-uliedhom. Dan ifisser li l-qudiem meta jintaqgħu mal-lem tal-ħajja ma jafux lejn xi jduru. Però huwa kuraġġ sabiħ għalikom intom li jekk għamiltu ħilitkom u tajtu minn kollox għal uliedkom. Għaliex jiġi l-mument fejn jerġgħu iduru għal kollox kif anke qrajna fil-ktieb tal-Proverbi. U hawnhekk fejn Ġesu taraw li l-imħabba tagħkom fi żwieġ u fil-familja ikun qiegħed jistenna bil-mument tiegħu ħalli dak li intom tkunu żrajtu verament ħalli l-frott. Vera rridu ħafna fidi, rridu ħafna tama u rridu ħafna paċenzja u mħabba. Però Ġesu żgur jasal li jwettaq dan kollu fil-ħajja tagħna. Ek l-imħabba għandha din il-qawwa tan sabiħa San Pawl jitkellem dwar dik il-mara il-raġel tagħha ma jkunx jemmen jidilha li bix-xhieda tiegħek ir-raġel tiegħek jasal biex jilqa' f'qalbu l-kelma tal-ħajja. Hija kelma tant ta' kuraġġ din. Anke likom in-nisa jew irġiel il-partner tagħkom forsi għadhom ma jemmnux f'Ġesu. Għandna dil-kelma tal-li qed tagħtina dal-kuraġġ li iva bl-eżempju bl-imħabba tagħna fi żwieġ il-partner tagħna jista' jersaq. U kemm isibbaħ ukoll li narfu l-grazzja tas-sagrament ta' żwieġ eżistijaj. Il-sagrament ta' żwieġ jagħtina grazzja li l-imħabba umana tiġi trasformata fil-imħabba divina, tiġi trasformata fil-imħabba ta' Ġesu lejn il-Knisja. Però għandna bżonn nitalmu kif il-grazzja li intom irċevejtu fis-sagrament ta' żwieġ inġedduha ta' spiss. Għax il-grazzja talla mhix xi ħaġa nirċivuha darba u daqshekk, imma hija dejjem għajn li tibqa' tnixxi dejjem ilma safi. Perdu nitalmu kif inkunu miftuħa, mod speċjali fit-talb tagħna illi anke ġeddu l-wedid ta' żwieġ tagħkom flimkien kif Muna qaltilkom anke fuq il-pariri tal-miżżewġin li nġeddu l-wedid miż-żewġa kull sena. Dak huwa mumenti kbar biex il-grazzja tas-sagrament ta' żwieġ tiġġedded dejjem fil-ħajja tagħkom. U hija sabiħa ħuti għaliex iż-żwieġ tagħkom sar mera tal-imħabba bejn Ġesu u bejn il-Knisja. U allura anke meta intom issibuha diffiċli fir-relazzjoni tagħkom miż-żewġa u tkun jibsa u tadbatija li tħobbu l-xulxin, intom tkunu ta' kuraġġ kbir għall-Knisja u għad-dinja illi jekk jarfu fikom kif Ġesu jħobb il-Knisja, illi anke jekk il-Knisja b'xi mod tonqos Kristu, Kristu qatt ma jasal li jitlaqa' imma jibqa' dejjem fidil leha u li ħabba u taħajtu għaliha kif jidna San Pawl fl-Ittra l-Efesin. U allura anke intom il-mumenti jibsa tagħkom fiż-żwieġ tagħkom għandhom valur kbir eżisti fil-ħajja tal-Knisja. Intkom għandkom missjoni kbira anke meta tbagħtu fiż-żwieġ għaliex intom tkunu qegħdin turu lid-dinja kollha li Ġesu l-imħabba tiegħu ma tintemx, ma tispiċċax u qatt mhu se jitlaqna. Imberkin intom jekk tarfu din it-tip ta' mħabba, tiżrawha fikom, tiżrawha fulietkom, ħallmu li jagħmel minnkom fid-tbatija tagħkom dawl għall-Knisja u għall-umanità. Illum ser nwaslulkom testimonjanza ta' Maltija li ħadniha mir-rivista Familja Kana. Din l-istorja ħelwa turina b'mod sempliċi u tassew minnu li Rożarju fid-dar verament iħalli l-frott u li b'xi mod dejjem joħloq ambjent ta' għaqda anke jekk xi wħud mill-membri f'dan il-każ l-ulied ma jkunux daqshekk miġbura fi spirtu ta' talb. Meta konna żgħar, dejjem kien ikun il-papa li jiġborna r-Rożarju. Niftakar li kif kien isejħilna konna nippruvaw niżgiċċawh billi nibdew ta' parsi nistudjaw propju dak il-ħin, jew nidħlu t-tojlit jew immorru l-mużew. L-uniku wieħed li kien akkanita r-Rożarju kien Tajni l-kelb tagħna, li kien iħobb joqgħod quddiem il-mejda tal-Madonna fis-salott. Din il-mejda kienet mejda ċkejkna u li kellha fuqha statwa bajda żgħira tal-Madonna. Il-papa kien jaf li għalina r-Rożarju ta' kuljum kien qisu qlieħ id-dras. Għalhekk ma kienx jiffittana. Madana kollu f'xi xhur minnhom bħal Mejju jew Ottubru kien bħal donnu jagħmel kuraġġ u jistenna aktar minna. Aħna konna nippruvaw ngħidu l-posti mill-aħjar li nistgħu u nippruvaw ma nitħkux u ma nħarsux lejn xulxin. Imma anki jekk ma kienx ikollna burdata tad-daħk, waqt ir-Rożarju xorta kien jaqbadna daħk kbir.
Biżżejjed iċempel it-telefon għax il-5 li kont tarana ntiru biex nwiġbuh. Biżżejjed żaq xi ħadd tifettilla tgerger għax kulħadd kien jaqa' mal-art bid-daħk. Naturalment l-atmosfera kollha kienet tintilef u kien ikollhom jgħaddu mill-anqas 5 minuti oħra biex nerġgħu ninġabru xi ftit.